Fit-13 Ottubru l-Korporazzjoni Malta ħabbret li għażlet l-Electro Gas Malta konsorzju bħala il-preferred bidder biex tissupplixxi enerġija nadifa lill-Gvern permezz ta' power station li taħdem bil-gass. Fl-4 ta' Diċembru inħarġet notifika li permezz tagħha ġie rakkomandat li tkun aċċettata l-offerta ta' dan il-konsorzju. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-prezz tal-enerġija li sottometta l-konsorzju Electro Gas Malta jinħadem għal 9.599 euro ċentesmi għal kull kilowatt. Dan il-prezz jilħaq il-miri u l-aspettivi tal-Gvern huwa dak imwiegħed mill-Partit Laburista qabel l-elezzjoni Ġenerali. B'kollox l-Electro Gas Malta konsorzjum kisbu 92.2 punti. Il-Gvern qal li 80 punt il-konsorzju kisibhom minħabba l-offerta finanzjarja, filwaqt li 12.2 punt ieħor minħabba kriterji addizzjonali. Il-prezz tal-enerġija mħalta li l-Electro Gas Malta konsorzju mis-sottomettiet jinħadem għal madwar 95 euro u 99 ċentesmu kull megawatt. B'dan il-prezz ser tinżamm il-weda li saret qabel l-elezzjoni ġenerali u għalhekk ser joħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma b'medja ta' 25% u 5% rispettivament. Il-konsorzju Electro Gas Malta konsorzjum huwa ffurmat minn Siemens Project Ventures GmbH, Sokar Trading SA, Gasol PLC u Gem Holdings Limited. Il-Gvern qal li n-notifika biex jingħata l-kuntratt hija pass ieħor fid-direzzjoni tajba fir-roadmap tal-Gvern għal qasam tal-enerġija f'pajjiżna.